Suġġett tal-qalbi ħafna huwa jekk inti hux qed tgħix biex tinġel mis-sizes jew inkellek hux qed tinżel mis-sizes biex tgħix. Sfortunatament, u nerġa' ngħidha sfortunatament bold u underline, hemm min idawwar ħajtu kollha mal-fatt illi jrid jonqos, illi jrid għal-mod tal-kelma ineħħi x-xaħam. Illi huwa tajjeb li nagħtu każ għax kieku jiena daw il-videos kieku mhux importanti ma nagħmilhomx, tajjeb. Imma li inti ddawwar ħajtek kollha ma' dik il-ħaġa ma naqbel magħha xejn u tista' anke tpatti tagħha bil-kbir, f'liema sens. Mela ejja ngħidu illi inti tkun mistiedna pereżempju għal xi avveniment, ma tmurx. Tmur xi pereżempju jien naf xi avveniment tal-familja u ma tikol xejn. Jgħidulek ejja noħorġu naqra u tgħidilhom m'għandix aptit għax ta' parsi għandi s-cycle jew għax ta' parsi għandi uġigħ ta' ras. Dan kollu in the long run ħajamillek il-ħsara għaliex. Għax inti li trid tagħmel huwa illi issib il-fine line, issib il-bilanċ bejnietom it-tnejn. Mela iva oħroġ u għażel għażliet mhux oħrajn. Iva mur ħu drinks ma' sħabek imma ħu żewġ cocktails flok 20. Fimtuh il-kunċett. Fakru illi intom dak li qed tagħmlu jekk qed timxu ma' daw il-pari li qed nagħtikom huwa biex ħajjitkom ittejbuha, mhux biex ħajjitkom iġġibuha miżerja. Din hija importanti ħafna, għax dak li rridu nagħmlu rridu nżommu ħadd-tul ta' żmien. Timmaġinaw li minn issa sa ma tmutu la tmissu pereżempju drink wieħed, la toħorġu postijiet fejn hemm l-ikel kif jista' jkun. Mela ejja nsibu l-bilanċ u dak il-bilanċ nżommu ħadd-tul ta' żmien, għax meta ħanżommu ħadd-tul ta' żmien li ħajagħtina r-riżultati mhux biss fil-qasir żmien, imma għal snin kbar illi ġejjin jekk Alla jrid. Niltaqgħu.